Fl-ewwel jiem meta ngħata l-kariga l-imħallef irtirat u issa Kummissarju tal-Standards għall-Ġudikatura Tony Abela diġà rċieva 5 ilmenti li ġew solvuti. Sostna dan Tony Abela fl-ewwel intervista tiegħu fuq ix-xandir tal-Istat bħala Kummissarju tal-Standards għall-Ġudikatura kariga ġdida li ngħata ftit tal-jiem ilu fejn sostna il-siġġu tiegħu se jkun hemm biex jassess lil min suppost ħares lis-soċjetà. Tony Abela spjega li għandu numru ta' sfidi qudiemu kemm biex iwettaq il-kariga tiegħu bisħieħ kif ukoll sabiex jibni l-uffiċċju tiegħu u saħaq illi preżentament qed ifittex l-aħjar nies possibbli sabiex jgħinuh f'din il-missjoni. Fl-intervista Abela insista li mhux se jkun qed ifittex spettakli. Nappella l-pubblika barra li jkunu buona fede. Ma jkunux biss maħsubin biex jivvessaw. M'għandix grazzja miegħek pereżempju. Jivvessaw jew joħolqu problemi. Jien mhux qiegħed għalhekk. Jien mhux qiegħed biex nagħmel spettaklu minn dak li jkun. Spettakli jien mhux se nagħmel. Il-Kummissarju għall-Standards sostna li ħadd ma huwa se jkun minn għalih li bli għamel se jkun qiegħed jimbarazza lil xi membri tal-ġudikatura u li l-pożizzjoni tiegħu ma jridx li tintuża bħala xi tip ta' frosta. Tony Abela sa li r-rakkomandazzjonijiet se jkun qiegħed jgħaddihom lil Prim Imħallef u l-Ministru responsabbli, iżda spjega li dawn jistgħu ma jaċċettawx ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu. Però jiena nemmen li biex isir hekk irid ikun hemm raġunijiet tajbin għalfejn mhux qed jilqgħu rakkomandazzjoni tiegħi u li jiena bħala kummissarju anke biex ma nirrepetix l-istess rakkomandazzjonijiet niġi marra f'dawn it-tip ta' raġunijiet. Huwa spjega li r-responsabbiltà tiegħu huwa fuq l-aġir u l-imġiba tal-ġudikatura filwaqt li insista għal darb'oħra li bl-esperjenza tiegħu ikun jaf li ma' ċittadini jkunu in buona fede jew le.